L-effetti tal-miżuri biex jitrażżan it-tixrid ta' COVID-19 fuq is-saħħa mentali kienu diskussi waqt laqgħa bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmin Gawci. Il-Professur Gawci qalet li l-firxa tal-virus Malta qed issir skont kif kien previst. L-ewwel bdiet bil-każi importati minn residenti f'Malta li kienu ivvjaġġaw. Dawn kienu segwiti b'każi ta' persuni li kienu f'kuntatt ma' dawn il-persuni li kienu ivvjaġġaw biex issa eventwalment qed jibdew ifeġġu il-każi li qed jiġu trasmessi lokalment fil-komunità. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li flaqat ma' Crisis Malta dwar l-effett fuq is-saħħa mentali kienu identifikati 5 gruppi li huma vulnerabbli. In-nies li qed jaħdmu fil-frontline, staff mediku li jkun qed jissogra burnout minħabba l-volum qawwi ta' xogħol u l-livell ta' riskju. L-employers li qed jaraw in-negozji tagħhom taħt pressjoni minħabba nuqqas ta' dħul, attività wieqfa u spejjeż tilgħin. L-impjegati li qed jiffaċċjaw theddida eżistenzjali għal post tax-xogħol tagħhom. L-anzjani li issa m'għandhomx il-wens ta' raba jżuruhom minħabba l-miżuri ta' social distancing u l-familji bit-tfal żgħar li minħabba fek ġenitur ma jkunx jista' jmur għax-xogħol biex joqgħod ma' tfal. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri u l-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-benesseri tal-familja Claudio Grech.